Love, shine a light in every corner of my heart. Let the love light carry, let the love light carry. It-telfa ta' Nirvana ċavola Azzopardi laqtet bosta nies fil-laħam il-ħaj. F'dawn l-aħħar jiem il-kummenti tal-pubbliku, tal-qraba, taċ-ċelebrant tal-funeral tagħha komplew jiġdu l-emozzjoni qawwija li bosta jħossu lejn din il-mara, deskritta bħala eżempju għall-oħrajn, personalità determinata u altruista. Kumment partikolari spikka fost l-oħrajn fuq il-paġna personali tagħha fuq Facebook, miktub bl-Ingliż. Il-messaġġ kien jgħidlek: Iżbuħija ma tidirx biss fil-wiċċ, iżda tibrilla fil-moħħ, fil-qalb u fir-ruħ. Kumment li ntlaqa' tajjeb minn dawk li jsegwu l-paġna ta' Nirvana. Iżda dan kien biss wieħed minn sensiela ta' kummenti oħrajn. Bosta kienu dawk li fakru f'xi episodju f'ħajjithom fejn Nirvana kienet ta' għajnuna, fejn Nirvana kienet ħabiba ġenwina. Spikka fuq kollox il-kumment ta' missiera Joe Azzopardi li tkellem dwar il-mod kif il-karattru u l-qalb ta' bintu u l-mod kif jiservit ta' barka għal kull persuna li ltaqet miegħu. B'ton ta' dispjaċir iżda fuq kollox ta' għoża u ammirazzjoni u ringrazzjata għal funeral speċjali li rnexxilha toħloq wara mewta. Funeral li hu ddeskriva bħala taħlita ta' kuluri u emozzjonijiet, ta' niket u ferħ, ta' rabja u paċi. Ma naqas il-messaġġ taċ-ċelebrant tal-funeral, Father Claude Portelli, li f'kumment esklusiv iddeskriva l-esperjenza li kellu ma' Nirvana fl-aħħar 4 xhur ta' ħajjita. Nasab l-iktar ħaġa speċjali kienet li Nirvana rridet tipprepara ruħha għal dan il-vjaġġ għal din il-laqgħa mal-mulej. Ġifieri kienu momenti sbieħ ħafna fejn kien fetħet proprament għall-mulej u ħallit il-mulej jgħinna f'din il-mixja. L-aħħar xhur ta' Nirvana servew ukoll bħala talima għal dan l-istess assis. Permezz anki tal-għajnuna tal-ħajja sakramentali, innexxiela anki tipprepara ruħha għal dan il-mument ħafna sernità u anki ċertu telqa f'idejn il-mulej. Naħseb dik hija ħaġa li jiena wkoll għext u tallimt minn għandha matul dawn ix-xhur. Il-messaġġ pożittiv ta' Nirvana se jibqa' ħaj anke wara mewta.